Huwa minnu illi fil-bajja ta' San George ikun hemm kontaminazzjoni ta' dranaġġ fil-baħar imma mhux tort tal-gvern, anzi tort tal-istabbilimenti kummerċjali. Dan intqal mill-Ministru Mirjam Dalli wara illi l-eks-Ministru Evarist Bartolo kwota studju mill-Professur Viktor Għaxa fejn ingħad illi żieda fost oħrajn fil-popolazzjoni affettwat il-kwalità tal-baħar għax żdiedet il-kontaminazzjoni tal-E. coli meta ifur id-dranaġġ fil-bajjiet. B'Evarist Bartolo jisħaq illi l-kontaminazzjoni żdiedet l-aktar fil-bajja ta' San George fatt illi konfermatu saħansitra il-Ministru Mirjam Dalli meta paragunat ma' bajjiet oħrajn. Dak l-istudju l-Profs Viktor Għaxa jgħid ukoll bl-aktar ċar li meta inti tagħmel paragun bejn il-bajjiet li huwa każ vera fejn għandek din il-bajja li hemm issues komparat ma' bajjiet oħra fil-pajjiż. Madankollu il-Ministru qed tibqa' tinsisti li dan mhux tort tal-Gvern iżda tal-istabbilimenti kummerċjali u oħrajn terzi. Influss ta' dranaġġ minn netwerk tal-Gvern ma hemmx, kellna sitwazzjonijiet fejn kellek dranaġġ ħireġ mill-proprjetà ta' terzi, meta din ngħidu terzi ikollok ukoll stabbilimenti kummerċjali eċċetera, iridu jaraw u jimxu mal-liġijiet ħalli n-netwerk tagħhom ikun wieħed li ma jwassalx għal din is-sitwazzjoni. Ġifieri għas-sajf li ġej, għax għas-sajf li ġej qed jingħad li se tkun l-ar din il-bajja minn dan l-istess studju. Il-Gvern se jagħmel għax huwa obbligat bil-Kostituzzjoni il-Gvern le? Bl-ebda mod ma jingħad li di tkun l-ar bajja. Il-Ministru baqgħet tinsisti li mhux vera li l-bajja ta' San George se ssir l-ar waħda u toqgħod fuq stqarrijiet uffiċjali minkejja illi l-eks-Ministru Evarist Bartolo insista li sal-2013 ċewwed taħt Gvern Nazzjonalista din il-bajja kienet fost l-aktar indafu bi kwalità tajba ħafna ta' baħar għall-lawm immissa qed issir l-ar waħda. Il-Ministru Mirjam Dalli saħqet li anke fil-każ tal-bajja tal-Balluta wkoll m'għandux jaqsam il-Gvern u s-sistema tiegħu iżda tort tal-privat. Intant bħala membru tal-Kabinett tal-Ministri staqsejniha kif se jkun qed jindirizza l-kriżi ta' traffiku f'dan il-budget b'Mirjam Dalli tispjega illi il-Gvern diġà ħa numru ta' inizjattivi madankollu insistiet illi din il-problema hija reali. Dan il-budget kif se jindirizza it-traffiku? Li t-traffiku huwa waħda mill-ikbar sfidi tal-pajjiż hija realtà, il-Gvern huwa konxju tagħha u qed jaħdem ukoll b'numru ta' inizjattivi. Francesco Catania, Net News.